Jiena Francis Carbonaro, speċjalista l-għajnejn, nispeċjalizza fil-Glaucoma. Glaucoma hija marda tal-għajnejn komuni ħafna. Din hija marda fej l-optic nerve li huwa nerv li konnektja l-għajn mal-moħħ tibda tmut bil-mod il-mod, jew iktar malajr mis-soltu. U ħafna drabi tiġi mħabba li kollok il-pressure fl-għajn u dal pressure jiddamġalek l-għajn u l-nerv tal-għajn. Però jeżistu wkoll tipi ta' glaucoma fej il-pressure ma jkunx għoli, fil-fatt ngħidulhom bl-Ingliż normal pressure glaucoma. Glaucoma hija komuni ħafna, fil-fatt wara l-kataretti hija l-iktar kawża li tista' titlef id-dawl biha u l-ikbar problema hija differenza mill-kataretti li l-kataretti tista' toperhom u tfiq minnhom. Però l-glaucoma li tkun tlift huwa irreversibbli, li tkun tlift ma tistax iġġibu lura. L-iktar ħaġa importanti li wieħed jiċċekkja regolarment biex dak li jkun ma jasalx f'stat tard ħafna fil-glaucoma fej ikun diġà tilef mid-dawl. Issa, il-glaucoma sfortunatament ma tħoss xejn biha. Fil-fatt bl-Ingliż ngħidulha is-silent blinder. Allura importanti ħafna li wieħed jiċċekkja. Fil-fatt aħna nissuġġerixxu li l fuq mill-40 tiċċekkja kull sena u taħt l-40 tiċċekkja kull sentejn. M'hemmx fatturi esterni bħal xemx jew ikel jew hekk li jaffettaw il-glaucoma. Glaucoma hija marda huwa defett fl-għajn. Hija ġenetika. So għalhekk semmejna qabel importanti li jekk xi ħadd fil-familja għandu glaucoma li jiċċekkjaw, però m'hemm xejn estern li jaffettwah. Issa jekk hemm xi ħadd fil-familja li għandu glaucoma, xi kuġin jew missier jew relative bażikament, importanti li tiċċekkja iżjed spiss għax hemm iktar riskju li toħroġlok il-glaucoma. Fortunatament hemm diversi mezzi li nistgħu nittritjaw il-glaucoma u nistgħu kif ma nistgħux nikkurawha però nistgħu nikkontrollawha. Nissoltu nibdew bit-taqtir. So tieħu jew taqtira waħda jew tnejn u dik tikkontrollak il-pressjoni. Jekk it-taqtir ma jaħdmux hemm ukoll il-laser, tip ta' laser, u jekk daw ma jaħdmux, jekk pereżempju iktar quddiem ma jaħdmux, nistgħu wkoll noperaw fuq l-għajnejn. Hemm diversi tipi ta' operations li nistgħu nagħmlu biex inbaxxu l-pressure. Però it-trattament kollu huwa ddiżenjat biex inbaxxu il-pressure tal-għajn. Jiġifieri l-unika ħaġa li nistgħu nagħmlu biex nikkontrollaw il-glaucoma huwa inbaxxu l-pressure tal-għajn. Sissa. Le, ma tħoss xejn ħafna drabi, so meta tibda tinduna li qed titlif il-vista jkun tard diġà tkun tlift ħafna, so biex taqbada kmieni l-importanti li tiċċekkja. Allura importanti ħafna li dak li jkun jibbukja test tmorant l-optician jew tmorant it-tabib tal-għajnejn u jiċċekkja jaralek għajnejk u jgħidlek jekk għandekx glaucoma jew le. Jekk ma jkollokx il-glaucoma jew jekk ikollok il-bidu, nistgħu nimmonitorjaw però nkunu qabadni kmieni.